Fil-Qawra bdiet il-ħidma biex jitneħħa l-vapur Hephaestus li kien inkalja fuq il-blat kmieni fl-għodwa tal-10 ta' frar li għadda. Ħaddiema tal-kumpanija Kassarxi Prepare deru fuq is-sit fejn bdew iħejju żona ta' madwar il-vapur biex bekk ikunu jistgħu jsiru x-xogħlijiet neċessarji li jwasslu biex il-vapur jitneħħa minn fuq il-post. Qabel jibdew ix-xogħlijiet fuq il-vapur innifsu mistenni li ssir evalwazzjoni tar-riskju b'mod dettaljat u li jitneħħa kull periklu li jista' jkun hemm għall-ħaddiema. Wara dan għandhom jitnatfu l-kumpartimenti kollha u tibda t-tiswija fuq it-tiċrita li hemm fil-ġenb u l-qiegħ tal-vapur. La darba dan ix-xogħol jitlesta, il-vapur jitniżżel fil-baħar u jiġi rmunkat lejn it-tarzna tal-kuntrattur fil-Marsa. It-tanker Hephaestus li huwa rreġistrat fit-Togo kien inkalja f'maltempata bis-7 membri tal-ekwipaġġ, inkluż il-kaptan, jabbandunaw il-vapur. Il-bastiment kien mibni fl-1965 u kien proprjetà ta' kumpanija Griega. L-operazzjoni li bdiet it-tnejn filgħodu anqlet il-kurżità ta' Maltin u turisti li nsertaw fiż-żona u li nġabru jsegwu x-xogħlijiet. Din l-operazzjoni mistennija ddum ftit aktar minn xahar u Transport Malta qed tappella lill-pubbliku biex għal raġunijiet ta' sigurtà ma jidħlux fiż-żona ristretta qrib il-vapur.